Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borġ iddikjara li llum il-ġurnata id-dejn sar ekwivalenti għall-lussu. Borġ għal dan fl-isfond ta' mistoqsija minn ġurnalista ta' One News kif jirriżulta li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna kontijiet tad-dawl pendenti xi ħallas blura. Dan l-istanzjoni informat li tali kontijiet jammontaw għal miljuni kbar ta' euro. Kien għalhekk li meta ġie mistoqsi għal darba darbtejn dwar din il-kwistjoni, Elix Borġ għalilna li issa għalih id-dejn sar lussu. Dan għaliex minkell issa ilu sena fil-kariga ta' kap tal-oppożizzjoni, sorsi interni jisħu li għadu ma jistax jaqbatarġ se jagħmel biex il-partit joħroġ minn dan id-dejn akkumulat li daħal fih. Miljuni ta' dejn huma vera Il-ġurnata id-dejn kważi sar lussu ġo pajjiżna. Fil-fatt, din mhix l-ewwel darba li One News staqsa dwar dan minħabba li l-miljuni ta' dejn f'kontijiet li jridu jitħallsu mill-Partit Nazzjonalista ilhom snin pendenti u qegħdin ikomplu dejjem jakkumulaw. Minkejja dan, bħal diversi drabi f'ċirkustanzi differenti, il-kap Nazzjonalista ħassu skomdu jitkellem dwar dan. L-arms qed nitkellem fuq kontijiet L-arms qed inżommu kull tip ta' pendenzi li għandna biex jitħallsu f'ħinhom u f'waqthom. ċifra ta' kemm għandkom pendenzi. Ovvjament l-affarijiet tal-Partit Nazzjonalista bħal kull account holder ieħor huma privati, ma wieħed ma jafx kemm ikollhom. Grazzi.